Il-baġit tas-sena d-dieħla qed jalloka somma rekord ta' 28 miljun euro għall-Awtorità tad-Djar. Hekk ħabbar il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes f'konferenza tal-aħbarijiet f'sit ta' housing soċjali ġdid fit-triq il-Wied l-Imsida li ser isarraf f'saqaf fuq ras familja. Fil-fatt stqar li dan is-sit huwa evidenza ċara tax-xogħol li qed isir sabiex tinbena aktar akkomodazzjoni soċjali. Stqar li b'dan ir-rekord ta' fondi allokati, il-Gvern reġa' wera kemm jemmen f'dan is-settur soċjali. Irridu nikkomparaw ukoll li fl-2011 kellha budget biss ta' 2 miljun u nofs li prattikament qed nitkellmu 10 darbit iktar minn 10 darbit li kien hemm fl-2011 u l-2012. Dan ifisser mhux biss li l-Gvern qed juri xhieda li l-housing ifisser importanza kbira għal settur soċjali bħal dan, imma wkoll anke bit-turija tal-fatti fejn sit bħal dan li ilu abbandonata għal 20 ta' snin illum qed jinbena. U stqar li l-Gvern assigura l-fuq minn 110 miljun euro għal bini ta' 1700 appartament u dan ifisser li l-lista ta' stennija li preżentament hija l-inqas li qatt kienet fl-aħħar snin sejra titnaqqas bi kważi 70%. Spjega kif tul din is-sena issaħħaħ ukoll il-benefiċċju tal-kera filwaqt li żgħażagħ ġew mejjuna sabiex isiru sidin ta' darhom. Dan minkejja l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija u stqar kif il-Gvern huwa impenjat sabiex joffri it-tama lil ġenerazzjoni li jmiss sabiex tinvesti f'dara stess. Dan fid-dawl li f'pajjiżna diġà għandna rata ta' kważi 80% taċ-ċittadini Maltin u Għawċin li huma sidin ta' djarhom.